Il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy iddikjara li kull pajis membru tal-Unjoni Ewropea irrit mal liġi u għalek wieħed irrit iħares lejn Every member state has to comply with international law and has to respect international judgments of international courts, which is the case for Malta u kienet wieġeb tal-ġurnalisti dwar dak li seħħna li klieta meta l-Prim-Ministru Malti Joseph Muscat id-deċida li jibad grupp ta' immigranti lura lejn il-Libja ftit sigħat wara li f f'Malta. Ħaġa li kienet sir kieku ma kienx għal deċiżjoni tal-Qorti Ewropea ta' drittijiet tal-Bniedem wara l-azzjoni li ħadu diversi NGOs. Herman Van Rompuy kienet jitkellem waqt konferenza stampa konġunta mal prim Ministru Joseph Muscat fit miem taħdidiet li kellhom f'Kastilja li għalihom attenda wkoll id-Deputat Prim Ministru Libjan Sadik Abdul Karim Abdul Rahman li ġimalta fuq stedina tal-Prim Ministru. Il-Prim-Ministru Muscat għall il-President Van Rompuy assigura li Malta mux setitħalla weħedaf din il-kwistjoni u għall li Libja tkun parti mis soluzzjoni Van Rompuy għalli li għajaf bitħassib ta' Malta du l-immigrazzjoni u li Malta għanda l-għol rata ta' immigranti li l-azil. spiega l-Unjoni Ewropea dġa għetturi s-solidarieta u għettajn il-Malta finanzjarjament b ta' 80 miljon euro għal perjodu bej l-2007 u l-2013 li t tiżdiet fil-budget għas seba snin li ġejjin u għall il-flus biss però ma jisolvux il-problema u l-Unjoni Ewropea fetħet l-uffiċċju tal-appoġġ tal-azil f'Malta iżda xorta irid isir Il-President tal-Kunsill Ewropew qal li sal-aħħar tas-sena se jidħlu regolamenti ġodda dwar is-sorveljanza tal-fruntieri tal-Unjoni Ewropea u qal li anka permezz tal-laqa mad-Deputat Prim Ministru Libjan jinsab konvint li tinstab soluzzjoni immedjata. Il-Prim-Ministru għall l-Libja tider li l-esta taħdem mal ewropa europa dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari. U għakin nistoqsi u dwar din id-dikjerazzjoni li jamel il-ġimal uħra fil-konfront tal komissarju Ewropew, Cecilia Malmström. Komissarju Malmström, kur rispet li taħseb li mu allarmanti tista t proponi l-Gvern Svedis li inn-nomina biex xoħdomu l-immigranti li waslu Malta. Dwar dan u jieġebek. When I to a declaration by Commissioner who who said that the number of arrivals in Malta are not worrying. I quipped, maybe I, I, must apologize for my British sense of humor, maybe. Sadattant minn kiel il-kap tal-komunikazzjoni tal-gvern Kert Farrugia assigura l-ġurnalisti kolla prezenti li setaw jamlu mistoqsija kull wieħed fil-konferenza stampa dan l-istazzjon ma nata si jamel id-domanda Aktar kmin il-President Van Rumpuj għamelu kol żjara ta' kortezija l-President ta' Malta Giorgia Bela fil-Palazz il-Belt.